dundjan mimli bil-qastan u l-tuffi niexef. Jiena Nil, u għal darb'oħra waqt il-kampanja ġemma ħankun qed ngħinkom biex tagħmlu ikla tajba, ovvjament għal kull okkażjoni. M'hemmx għalfejn ħafna fiq żejda, kull ma trid tipprepara sew. U hekk ħanagħmel jiena llum, ħanfehmkom eżatt x'għandi bżonn. Id-dundjan, ovvjament qed nuża s-sider. Salzett tal-kolazzjon, qassan, salvja, tuffih imnixxef, bacon taż-żaq imqattar qiegħ u l-cranberry sauce. Ħanibdew di riċetta faċli immens billi naqbad ta' salzett, nuża sikkina rqiqa u nagħtih daqqa kull wieħed biex ġo kontenitur ħanoħroġ il-laħam tiegħu. Tissu toqgħdu tafsu mitruf, però jtikon kedda jekk tagħmlu dilqata żgħira bħal qed nagħmel hawn, tagħmlu l-ħajja tagħkom ħafna iktar faċli. La darba naqilgħu il-laħam tat-salzett kollu, immiss li nqattaw it-tieni ingredient. U darba huwa it-tuffieħ niexef. Ħanqatta t-tuffieħ irqiq kemm jista' jkun. Ħanqatta wkoll il-qastan. Il-qastan xarrabtu minn ġurnata qabel. U mbagħad għallejtu ftit biex jirtaq. Ħanżid il-qastan u l-aħħar ingredient huwa is-salvja. Ħanieħu l-weraq, jien nissuġġerilkom li tafġu il-ħwawar bl-mod u tqattaw irqiq. Hekk ikolkom kontroll tal-ħwawar aħjar. Meta tħallih mifrux tispiċċa tiġri warah bis-sikkina. Inħawwad kollu sew. Dit tip ta' taħlita trid tħawwadha daqsxejn paċenzja u tara li tħawwadha sew. Taqbdux li tfawha ġo food processor u ddawruha, irrex ankella ma jibqgħux il-biċċiet sbieħ daqsim dak il-mod. Ħankun qed nuża dak tip ta' silver foil. Importanti li meta tużawha dejjem ħallu in-naħa li tleq fuq ġewwa u n-naħa l-matta fuq barra. In-naħa l-matta hija n-naħa li tixbet is-sħana u aħna hekk irridu nixtu sħana biex isrilna d-dundjan. Ħanibda billi inqiegħed il-bacon taż-żaq waħda ħdej l-oħra. Fuqu ħanifresh id-dundjan li xtrajtu mqatta irqiq lest. Issa jmiss it-taħlita. Ja nagħmluha fin-nofs. Iddeċiedu kemm tridu ilkom tagħmluha ħoxna, tux tagħmluha rqiqa, biss tagħmluha ħoxna bil-mod kif qed nagħmel jien. Ħanibda billi ndawwar id-dundjan fuq barra. Jekk innutajtu it-taħlita la tajta tqiq, la tajta bajt, u laqas sajta xi breadcrumbs, għaliex it-taħlita hija lesta tajba kif inhi. Xi ħaġa nsuġġerilkom huwa li ma tagħmilx it-tarf tad-dundjan mat-tarf tal-bacon, għalhekk dawwartu b'dan mod u mbagħad indawwar il-bacon b'dan mod. Issa jonqos biss li nissikka. Importanti li tissikkaw il-ġnub sew ħalli l-likwidu tiegħu ma joħroġ. U miegħu ħanżid daqs nofs litru ilma. 180 grad bejwet u ieħor 3 kwarti u noħorġuh. Tajjeb, mela ġaf taħtu min naħa waħda ħalli nara li sar li sew, issa kull ma jifdal huwa li nkompli naddaf min naħat l-oħra. Ekku. Niftħuh. Jiena preparaj ftit kontorn għal magħha biex l-istess ħin inservih taħta u toħroġ isbaħ. Il-meraq li għandi hawnhekk ħanżid miegħu il-cranberry sauce. Ħanħawdu u ħanaqdu ftit fuq in-nar. Bħalma qedtilkom jiena nserda l-plat, dan huwa plat adattat ukoll għal min ma jistax jieħu glutajina jew nkella forsi l-ħalib. Provawh moħħkom hemm dejjem preparaw bil-għaqal.